Wara li l-poplu vvota b'maġġoranza assoluta favur id-dħul tad-divorzju f'Malta, l-abbozz ta' liġi ġie ppubblikat f'edizzjoni supplimentari tal-Gazzetta tal-Gvern. Il-ġimgħa li għaddiet, il-Kumitat tal-Affarijiet tal-Kamra stabilixxa li d-dibattitu se jibda fil-Parlament it-2-4 ta' Lulju. Id-diskussjoni tibqa' sejra sal-4-13 ta' Lulju meta dakinhar jittieħed il-vot. Wara l-istadju ta' tieni qari jkun imiss li l-abbozz ta' liġi imur fi stadju ta' kumitat biex il-liġi tiġi skrutinizzata klawsola bil-possibilità li jsiru emendi fil-liġi. Il-Prim Ministru għadu ma qalx kif se jivvota fil-Parlament wara li l-Partit Nazzjonalista kien fost il-movimenti ewlenin li mexxew kampanja kontra d-divorzju f'pajjiżna. Lorenz Gonzi qed ikun imħeġġeġ minn bosta biex jirrispetta d-deċiżjoni tal-poplu fir-referendum li sejjaħ il-Prim Ministru stess wara li Jeffrey Pulicino Orlando u Evarist Bartolo resqu Private Members Bill dwar id-dħul tad-divorzju f'Malta.